l-weħsib liġi f-moħ il-Karkarizi l-lum xet jiġri l-kopla tal-Bazilika. Il-kopla tal-Bazilika bħal ma tafu edin restawraw minn ġewwa l-affreski tal-Monti li issa wasalna fl-aħħar fażi tar-restawr tagħhom, però ġara li matul l-aħħar xhur bdejna nindunaw li minkejja kollox anke li konna ipprovajna qabel ma bdejna naraw li minn barra kollox kif postu baqa' jidħol l-ilma u allura kellna nerġgħu naraw daqsxejn is-sitwazzjoni tal-kopla minn barra. U niskopru li il-membrejn li kien hemm fuq il-kopla dik li tidher kulur aħmar dik kienet maqluha u kien qed jidħol l-ilma taħta u allura l-ilma ma nixxi ngħidu kien qiegħed joqgħod hemmhekk jinxtorob ġol ġebel probabbilment anke xi fili li ma kinux imkaħlin tajjeb li aħna ma konniex qed narawhom u kien jidħol l-ilma. U allura issa ddeċidejna bil-perit li għamlilna r-rapport u anke s-soprintendenza tal-patrimonju Malti biex flimkien naraw eżattament x'inhi l-problema, il-ħsara u nirranġaw nil-ħsara. Nisperaw li matul il-ġimgħat li ġejjin din il-ħsara jirnexxilna niskopru fejn hi, nirranġawha u lejn l-aħħar tas-sajf il-ħsieb huwa li l-koppla terġa' tieħu l-kulur li jixirqilha biex tkun denja tal-Bażilika tagħna. Ma nixxi ngħidu dak kollu jitlob spejjeż. Mhux se qed ngħidilkom biex ittuni l-flus imma għandi bżonn il-flus. Jiġifieri jekk ma jiġux il-flus minn għandkom ma nkunux nistgħu nmexxu tajjeb dan il-proġett. Nirringrazzja lil dawk kollha fostkom li b'ġenerożità kbira bħalma dejjem kontu tatuna l-flus biex aħna nkunu nistgħu nagħmlu dal-proġett ta' importanza kbira. Jekk ma jsirx dan, inutli nirrestawraw l-affreski minn ġewwa għax wara sena sentejn jerġgħu jibdew jaqgħu. Nittama fil-ġenerożità tagħkom u nirringrazzjakom.